Fjum ir-Repubblika Malta tippremja liċ-ċittadini tagħha li jiddistingwixxu ruhom fuq sma varji u li l-kontribut tagħhom ikattar il-ġid taċ-ċittadini sħabhom. Dan kien is-sentiment tal-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono hekk kif kull sena fjum ir-Repubblika l-President ta' Malta fisem il-Gvern u l-Poplu Malti tagħti ġieħ pubbliku lill-att ta' Maltin. Dan isir b'ħatrit fl-Ordni Nazzjonali tal-Meritu jew fix-xirka ġieħ Repubblika jew bloti tal-Midalja l-Qlubija u tal-Midalja l-Qadi tar-Repubblika. Iċ-ċerimonja ta' investitura saret fil-Palazz il-Belt Valletta wara l-parata ċerimonjali li saret fi Pjazza San Giorgio. 9 persuni nataw il-Midalja l-Qadi tar-Repubblika fosthom id-Dar tal-Providenza l-Qadi li offrit lis-soċjetà Maltija fl-aħħar 60 sena. Matul iċ-ċerimonja ta' din is-sena l-President ta' Malta ħatret 11 persuna fl-Ordni Nazzjonali tal-Meritu lis-Sur Mario Kutajjar ex-kap ta' ċivil u issa ċ-Chairman ta' Heritage Malta kif ukoll Stephen C. Spiteri għal kontribut tiegħu lejn l-istorja u wirt militari ta' pajjiżna. Onorati wkoll bħala membri ordinarji tal-Ordni il-Professur Joseph Borch għal ħidma fil-biomedika u bioxjenza spazjali, it-tabib Louis Boħaġar ħidma fis-settur tas-saħħa u fis-settur tal-mart tal-Kliwi, Viktor Fenek għal ħidma tiegħu fil-qasam letterarju, it-tabib Lawrence Sherry brabta mal-kontribut fis-servizzi tad-dermatoloġija f'Malta, il-kirurgu Charles Xwej għal kontribut tiegħu fil-kirurġija, rikostruttiv u l-ħidma li wettaq mal-pazjenti tal-kanċer. Ir-rettur tal-Università ta' Malta Alfred J. Vella b'rikonoxximent tal-ħidma fl-oqsma tal-kimika u xjenza forensika u Teresa Zammit Lupi għal kontribut lejn l-istorja internazzjonali u restawr. Ingħataw dan l-onur ukoll Emanuele Grimaldi għal ħidma fil-qasam marittimu ta' pajjiżna u Fabio Gualandris għal ħidma fil-manifattura lokali. Flimkien mad-Dar tal-Providenza nataw ukoll il-Midalja l-Qadi tar-Repubblika l-Maestro Joe Brown, iż-żeffien Felix Buzottil, kif ukoll il-kantant Tony Camilleri, Sonja Young għal ħidma li wettqet fil-filantropija u x-xandir u l-atleta Fabio Spiteri. Dan l-onur ingħata wkoll il-Professur Alexander Felice, Edwin Lanfranco kif ukoll il-Professur Max Gibbons wara mewthom. Onorati wkoll bil-Midalja Servizz Distint il-Kaptan Mark Anthony Kassar kif ukoll il-Kaptan Derin De Bono.